Waqt l-attività politika fiċ-ċentru Laburista tal-aħħar ġdid, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar riforma li se tkun waħda mill-akbar miżuri ambjentali fl-aħħar snin. Il-Prim Ministru qal li fil-jiem li ġejjin fil-Parlament se jitressaq l-ewwel qari ta' emendi legali li jassiguraw l-art agrikola. Robert Abela spjega li l-prinċipji ta' din ir-riforma huma li bil-ħarsin tar-raba se tiġi garantita mhux biss is-sostenibilità tal-bidja iżda wkoll dik tal-produzzjoni tal-ikel filwaqt li jitħares l-ambjent rurali. Dan apparti li se jingħata dħul aħjar lil sit l-art permezz ta' miżura kuraġġuża bħal dik li twettqet diġà minn Gvern Laburista fir-riforma fil-liġi tal-kera. Fuq kollox din ir-riforma se tagħti serħan il-moħħ ukoll lill-bdiewa Maltin Wawċin. Se jkollna l-ewwel waħda li tikkonċerna il-protezzjoni tal-bidwi. U dik se tidħol b'mod immedjat, jiġifieri l-bidwi se jingħata is-serħan il-moħħ illi ma jistax jiġi żgumbrat mill-għalqa tiegħu u hemmhekk se nkunu qed ukoll nolqtu l-kwistjoni tas-sigurtà tal-provvista tal-ikel. It-tieni waħda sserħan il-moħħ lis-sit. Dan kollu se jsir jitfit mal-pubblikazzjoni ta' white paper li tħares il-qudiem fir-riforma tas-settur agrikolu. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern se jieħu deċiżjoni li tħares ir-raba l-LEI u l-għajxin tal-bdiewa. Intant il-Prim Ministru riafferma wkoll li l-Gvern se jerġa' jżid il-pensjoni għat 8 sena konsekuttiva. Ftit ġimgħat qabel jinqara u jiġi ppreżentat il-budget għas-sena d-dieħla, Robert Abela qal li dan se jkun mibni fuq il-prinċipji ta' sostenibilità u tal-istabilità u għamel aċċenn għal kif il-Gvern se jibqa' jibni fuq il-miżuri li diġà ġew implementati u jkompli jwetta aktar riformi. Dawk il-miżuri kollha li daħħalna mill-2013 il-qudiem mhux tal-li nżommuhom kollha, tal-li nkomplu nibnu fuqhom. Ara qaċ. Mill-2013 il-qudiem sal-lum l-2022 qaċ daħħalna miżura illi għadna ma nistgħux insostnu aktar. Ara qaċ. U wara qaċ ukoll kien hemm miżuri li daħħalnihom għadna mhux se nżidu iżjed fuqhom. U allura hemmhekk fejn jidħol dan il-prinċipju tant importanti tas-sostenibilità. U flimkien mas-sostenibilità u mal-istabilità, it-tielet punt li se nenfasizza dwar huwa dak tal-kontinwazzjoni tar-riformi, tal-bidliet. Dak il-bidliet li semmejna fil-manifest Malta flimkien. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru għamel referenza għal numru ta' riformi u għal dak li tħabbar din il-ġimgħa biex jissaħħaħ l-irwol tal-midja f'pajjiżna. Ma nqas milli jsemmi miżura ewlenija li tħabbret fil-budget għal din is-sena u li daħlet fis-seħħ fl-ewwel ta' Ottubru, dik ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. U rimarka li din hija miżura soċjali u ta' sostenn li se tħalli mijiet ta' euro fis-sena fil-bwiet tan-nies. Il-Prim Ministru mexxej Laburista temm id-diskors tiegħu billi semma l-għaqda li tikkaratterizza l-Partit Laburista u kif Tim Malta għadu ħaj u b'saħħtu aktar minn qatt qabel. Tim Malta qatt ma kien b'saħħtu daqskemm huwa llum. Tim Malta li qatt ma kien ħaj daqs illum, Tim Malta li lest jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet kollha biex flimkien nibqgħu immexxu lil dan il-pajjiż dejjem il-qudiem. Nirringrazzjakom.